Fil-jiem li għaddew ħareġ avviż legali li permezz tiegħu ingħata l-poter lis-segretarju parlamentari responsabbli mill-artijiet biex fost l-oħrajn taħtar kap eżekuttiv u bord fl-awtorità tal-artijiet. Il-ħidma tal-kap eżekuttiv u l-bord se tidħol fis-seħħ mix-xahar id-dieħel u se jieħdu f'idejhom ir-responsabbiltajiet li qabel kienu f'idejn il-Kummissarju tal-Artijiet. Dwar dan tkellimna ma' segretarju parlamentari għall-ippjanar Deborah Xkembri. Il-kwestjoni iktar milli għax kummissarju tal-artijiet hija il-proċess mill-kummissarju tal-artijiet għalant il-politiku, il-ministru konċernat u għalant il-president hekk kienu jgħaddu affarijiet bħall espropji sal-lum. B'din is-sistema l-ġdida issa se jkollok kollox konċernat fil-bord tal-gvernaturi li se jkun bord magħmul minn esperti varji li flimkien ħajjieħdu deċiżjoni u jħallu l-politiku il-barra minn din is-sitwazzjoni kollha. Il-segretarju parlamentari spjegat ukoll kif mix-xahar id-dieħel se tidħol fis-seħħ il-liġi l-ġdida trasferiment tal-artijiet tal-gvern. Bħalissa hemm il-liġi tal-artijiet sparpaljata mal-kodiċijiet varji. Li ser nagħmlu aħna u se naqdu l-kodiċijiet flimkien se jkollna liġi waħda konsolidata u se jkollna wkoll xi bidliet għal din il-liġi biex tiġi konsonanti mal-liġi tal-awtorità l-ġdida tal-artijiet. Kien hemm ukoll bidliet kif jinħadmu l-valutazzjonijiet tal-art bħalma ġara fil-proġett ta' City Center. Bidliet biex l-awtorità tal-artijiet timxi b'aktar serjetà fid-dawl ta' diversi skandli politiċi li smajna dwarhom fl-aħħar snin. Sallum il-ġurnata għaddu jitla fajlant il-Ministru l-lum il-ġurnata nara ħiena illi tgħidlek din l-art kemm tiswa li tkun qed titkellem fuqha imma ma tagħtikx ir-raġuni għalfejn tiswa daqshekk, ma tagħtikx il-ħidma il-workings ta' minn fejn ġew dawn il-figuri li qegħdin nagħmlu aħna għamilna eżerċizzju sħiħ ta' kif isiru l-valutazzjonijiet, il-metodoloġija ta' kif se tibda tinħadem issa valutazzjoni skont il-Lands Authority.